Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfieq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm wara li kienet ilha 12-il sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha, u mhux biss ma swila xejn imma talli marret għall-għar. Meta semat b'Ġesu ġiet qalb il-folla, resqet warajh u missitlu l-mantar, għax qalet: jekk imiss imqar il-mantar tiegħu, inkun infejqa. F'daqqa waħda tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa: min messli il-mantar? Id-dixxipli tiegħu qalulu: qiegħed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtrod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu sewwa kollu. Binti, qalilha, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bisliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kienu għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u l-dan qalulu: bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu li fl Pietru u l-Ġagbu u l-Ġwanni u Ġagbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħal u qalilhom: dan l-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn? It-tfajla mhijiex mejta, imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Immu keċċihom il-koll il-barra, ħamjew il-missier it-tfajla u l-omma u l-dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha: talita jiġifieri tfajla, qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12-il sena. U baqgħu mibluħajn bil-ħaġeb u wissihom biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuhu tikol. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu ta' San Mark huwa l-iqsar Vanġelu, fil-fatt għandu biss 16 kapitlu, ma fl-istess ħin dan ir-rakkont huwa wieħed mill-itwal rakkonti dan il-vjaġġ ta' Ġesu li jisma' il-karba ta' missier li kien jismu Ġajru, kien wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga, bniedem ta' prestiġu, bniedem influenti. Imma quddiem il-mart tat-tifla tiegħu ta' 12-il sena, Ġajru iħoss li m'għandux poter. Li dak kollu li setet tagħtih is-soċjetà ma kien jiswa xejn. Imur għand Ġesu, il-profeta, magħruf għall-leġubijiet tiegħu u jagħmel att ta' fidi kbira. Jinxteħed f'riġlejh u li kien il-kap tas-sinagoga jitolbu ħafna u jgħidlu l-Ġesu: binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfieq u tgħix. Ir-risposta ta' Ġesu
ma fiex ħafna kliem. Ġesu jitlaq miegħu kotra na nies jimxu warajh. Waqt dan il-vjaġġ ta' Ġesu li minn xatt il-baħar imur lejn id-dar ta' Ġajru, hemm folla tros tiltaqa' wkoll mara. Mara li kienet ilha 12-il sena issofri marda li ma setax ikollha fejqan. Meta bdiet il-marda di kienet għadha kemm twildet it-tifla ta' Ġajru, għax it-tifla kellha 12-il sena u din mara kienet ilha 12-il sena. Kienet żgur mara sinjura, għaliex is-sinjuri biss setgħu iġibu t-tobba dak iż-żmien, u di ma marritx għand wieħed u tnejn, marret għand ħafna tobba, il-Vanġelu jgħid, ħliet ġida kollha biex tipprova tfieq. Kellha marda li ma setax tkun f'ħafna nies għaliex il-marda li kellha kienet tfisser li jiet titwarrab min-nies. Ma kienux jafu x'inhi l-marda tagħha imma kienet tirrendiha mhux safja. Imma jitgħamel il-kuraġġ bil-moħbi għax mhux suppost tidher fost il-folla tan-nies, tagħmel att ta' fidi imqar immislu it-tarf tal-mantar. X'fidi kbira ta' din il-mara. Mara li nistgħu nsejħula f'diffikultà kbira biex ma ngħidux id-disprata m'għandix f'min iżjed tafda. Ħliet ġida kollha biex tfieq. Kif jgħidu l-ikbar ġid is-saħħa. Imma ma nnexxilix. U tagħmel att ta' fidi. Att ta' fidi tant kbira fil-qawwa ta' Ġesu. Tmiss it-tarf tal-mantar ta' Ġesu. Ejjew niftakru ftit xi tfisser il-ħaġa aħna li nirċievu lil Ġesu fil-qalb tagħna f'kull quddiesa. Aħna mhux immissulu t-tarf tal-libsa jew it-tarf tal-mantar, aħna nirċevuh bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ, bid-divinità. Nirċevuh, nirċievu din il-qawwa li tfejja. U kif tmiss il-mantar itħoss li fieqet. Ġesu wkoll jinduna, jixtieq jiltaqa' magħha. Għall-bidu ma titkellimx, tipprova tistaħba. Imma mbagħad tgħidlu x'ġara, x'għamlet. U jaf li minnu kienet ħarġet din il-qawwa li tfejjaq. U n-nies li fil-bidu kienu qalulu u inti min taħseb li missek daqskemm hawn rassa ta' nies, jisimgħuh jgħid il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-sliem, kun imfejqa mill-mar tiegħek. U tiġi l-aħbar li t-tifla ta' Ġajru, ma nafux kien jisimha, it-tifla ta' Ġajru mietet. Issa mhux ifejjaq jrid, irid jagħmel xi ħaġa oħra. In-nies donnu kienu jemmlu li Ġesu jista' jfejjaq. Ma ninsewx li hawnhekk qegħdin fil-5 kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark, Ġesu għadu ma qajjem il-ħadd mill-mewt. Fil-fatt dan il-Vanġelu din hija l-uniku mument, għax ma jsemmix Lażru pereżempju, li fil-Vanġelu ta' San Mark Ġesu iqajjem il xi ħadd mill-mewt. U n-nies jgħidulu issa dana mietet, toqgħodx tħabbtu iżjed li mgħallem, speċi li mgħallem jista' jfejjaq imma jqajjem mill-imwiet. Da min jista' jagħmel hekk. U Ġesu juża espressjoni li baqa' tal-qalb ħafna tagħna l-insara. Ma mietitx imma rjieda. X'rid jgħid Ġesu? It-tifla kienet mietet tassew. Il-qawmin tagħha mill-imwiet li hu għamel kien tassew li reġġaħħa lura mill-mewt. X'rid jgħid Ġesu? Imma rjieda. Ġesu jrid jikkonferma dak li kiteb l-awtur tal-ewwel lezzjoni mill-ktieb tal-Erf huwa ktieb li inkiteb 70 sena qabel il-miġġa ta' Ġesu. Wieħed mill-aħħar kotba li nkiteb fl-Antik Testament. U l-awtur
li kienu kol mitla tal-orrif Greki jagħmel riflessjoni fuq li il-ħlejja mhumiex biex imutu imma biex jgħixu. Għalax jiġri il-mewt li tikkawżalna tant dulur, tant biki, tant rufnament, hemm soluzzjoni għaliha. Ġesu jallimna li l-mewt għal din il-ħajja mhijiex l-aħħar kelma tal-eżistenza tagħna, imma aħna nitlu fir-raqda tas-sliem fih dan il-mulej u d-destin tagħna huwa l-ħajja ta' dejjem. Mela s-sinjal li jagħti u jreġġa' lura l-ħajja li din it-tifla ta' 12 sena li għadha fil-bidu ta' ħajjitha hija li hu bis-seta tal-qawmin tiegħu mill-imwiet jerġa' jitfa' fina ż-żerriegħa tal-ħajja ta' dejjem. Li aħna mhux biss għandna x-xorti immissulu l-mantar, imma nirċevuh ġewwa l-qalb tagħna fl-Ewkaristija. Aħna għandna fih u permezz tiegħu fl-Ispirtu Santu qawwa li tfejja u twassalna għal ħajja ta' dejjem. Jieħu miegħu 3 xhieda. Dawn it-3 xhieda nsibuhom darbtejn oħra fil-Vanġelu. Il-Pietru, il-Ġwanni u l-ħuħ Ġakbu. Għax jieħodhom ukoll fuq il-muntanja Tabor fejn jiġi trasfigurat u jaraw il-glorja tiegħu, id-dija tal-glorja tiegħu, imma wkoll joħodhom fl-ort tal-Ġetsemani, jaraw l-umiljazzjoni tiegħu, l-ansjetà ta' Ġesu, il-biża' ta' Ġesu. Imma dan il-miraklu li huma xhieda tiegħu li din it-tifla mejta ta' 12 sena Ġesu jaqbadha minn idejha u jgħidilha talita kum. Kemm sabiħa lina l-Maltin li rrealizzaw li l-mod kif kien jitkellem Ġesu l-Aramajk huwa ħafna qrib il-kelma Maltija. Fatti aħna nitbismu meta s-saċerdot ifhemna bil-Malti xi jkun qal Ġesu bl-Aramajk. Talita kum, tfajla huwa l-istess kelma għaliex il-lingwi tagħna jixtiebu ħafna. Ġesu kien jitkellem l-Aramajk lingwa ħafna qrib il-lingwa li nitkellmu aħna. U dik il-kelma nixtieq li l-ġenituri jgħiduha f'qalbhom fuq uliedhom, mhux bis-sodda tal-mewt tal-ħares qatt. Imma kull meta inti inkwetati jew inkwetata fuq bintek, fuq ibnek, ftakar li Ġesu daħal ma' 3 dixxipli ma' omma u missiera din it-tfajla u għalilha talita kum. Jekk għandek ibnek daħal xi vizzju, speċjalment ta' droga, xi kumpanija li qed tinkwetak, ftakar f'din il-kelma ta' Ġesu. U jitlob fil-qalb tiegħek li l-mulej li hu jgħaddi ifejjaq. San Pietru meta tkellem fuq l-esperjenza ta' Ġesu wara li Ġesu tella-semek qal: għadda fostna jgħallem u jfejjaq. Dan hu l-mulej Ġesu li aħna nemmnu fih. L-aħħar nota ċkejkna fuq dik il-mara anzjana li kienet nefqet ġida biex tfieq. Kif setet pattilu l-Ġesu bil-fidi tagħha? Għarif tal-Knisja tar-4 seklu jgħidilna li kien hemm tradizzjoni antika li dil-mara kien jisimha Berenice u li meta Ġesu kien għaddej mobbi bis-salib ħadet maktur u xxuttatlu wiċċu. U bdiet tissemma wkoll il-Veronika. Hemm tradizzjoni antika li tgħid li l-Veronika li kien jisimha Berenice Veronika hija laqam, Berenice kienet din il-mara li fejjaq Ġesu u sejjer biex ifejjaq u mbagħad iqajjem mill-mewt it-tfajla bin Ġajru. Nitolbu l-mulej li aħna
inkunu nistgħu impattulu tal-fejqan kollu li jagħtina.